Crew ta' One News żar l-attivitajiet mill-Partit Laburista f'Kennedy Grove bil-għan ewlieni jkun li jiġi ċelebrat il-Ġid għal-Maltin. Diversi attivitajiet ta' ċelebrazzjoni għal-familji fosthom logħba tfal u divertiment ta' mużika. Il-qofol ta' din il-ġurnata kien id-diskors tad-deputat mexxej Laburista Eliksa Ġussaliba waqt li faħru l-atmosfera dawk preżenti għalunna dwar il-kisbiet u l-benefiċċji li bbenefikaw minnhom taħt Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 12-il sena. L-ewwel darba rajnijaw naħseb li irnexxi. Għaw atmosfera sabiħa, għaw ħafna familji, dawk l-istess familji li ġej budget enormi għalihom. Għaliex il-gvern 13 sena konna u għadna fil-lussu. Na kisbit kbar, zidit fil-pensjonijiet, children's allowance, transport bxej tal-iskejjel. Ma' atmosfera sabiħa ħafna, għaw atmosfera ta' familja, ta' politika ta' mħabba. Ta' mħabba lejn iż-żgħir, mħabba lejn iċ-ċittadin. Vibranti ħafna, ta' pjaċir li tara n-nies jiġu u jiltaqgħu ma' xulxin. Mingħajrhom ma konna mmorru mkien. Atmosfera sabiħa, xi ħaġa ħajja, li nara l-missieri anzjana għaddej ħajja tajba. Vera atmosfera sabiħa, bdejna naraw sezzjoni ta' tfal, vera kien hemm xew ħelwa. Issa għadu kif ta' naħbar sabiħa il-deputat mexxej Elix li ħanerġgħu nagħmlu l-Battles of Flowers. Bħalma qal id-deputat mexxej, ħsieb li tal-ġisir tal-ewwel ta' Mejju. Terġa' tiġbor iktar żgħażagħ lejn il-każini. Għaw atmosfera għal kulħadd, żgħażagħ, familja. Nħissa ħares il-qudiem ukoll għall-budget li jmiss ħalli naraw il-ġid ikompli kber għal kulħadd.